Diġà diffiċli li bħala ġenitur taċċetta li bintek mhix bħal tfal oħra, iżda li mbagħad jiġi l-kappellan u ma jirrikonixxijiex ma' tfal l-oħra fil-proġett hija daqqa ferm ikbar. Din hija l-weġa' Tom Ella, tifla ta' 7 snin minn Burmarrat li qiegħda fuq il-firxa wiesa tal-awtiżmu u li ma ngħatatx iċ-ċertifikat tal-proġett għax ma riditx tirċievi l-ostja. It-tifla li minħabba l-kundizzjoni tagħha tagħżel ħafna xikel tiekol sabitha diffiċli taċċetta li tirċievi l-ostja. Viżibilment emozzjonata l-om spjegat li l-kundizzjoni ta' binta tanti komplessa li fejn tfal oħra jiġġennu għal xi ġelat fis-sajf, binta damet 3 isjuf biex tipprovah. Konxja ta' kemm il-proċess huwa twil, kienet ilha sena sħiħa tipprova tikkonvinċiha tieħu l-ostja. Bdejt nipprepara anke d-dar, nurija l-ostja, bdejt nipprepara anke li tikola u biex infema sew trid tikol il-ġesu biex ikun f'żaqqa għax daw tfal tispjegalhom b'mod differenti minnha. It-tifla mal-ewwel ma bdiex tur interess li toħodha l-ostja, xorta bqajt, nipprova, imma xorta ma tridx. Meta qasmet l-istorja mal-kappellan Fra Christian Borch, qalet li hemm bżonn jgħallmu li t-tifla tieħu l-ostja, anke hekk dan jista' joħloq skumdità qawwija għat-tifla. Il-missier spjega ma' One News li l-kappellan kien ilu jaf li bintu għandha l-kondizzjoni tal-awtiżmu u wara li sar jaf li kien hemm ċans li bintu ma tingħatax iċ-ċertifikat, kelmu fuq il-midja soċjali u staqsih dwar id-DVD tal-okkażjoni u ċ-ċertifikat. Baqa jirrispondini fuq id-DVD u ma jirrispondinix fuq iċ-ċertifikat. Meta għamiltilu ċara, iċ-ċertifikat kissu joħroġ iva jew le. Għalli dik irridu nitkellmu għax irtid issir l-ewwel tqarbina oħra. Jien ma nifhimix, jiena għamiltilha l-ewwel tqarbina u aċċettajta li ddaħħalha hemmhekk u għamiltilha l-ewwel tqarbina. All right, ma tqarbnitx it-tifla xi autistic, imma ma nifhimx li it-tifla m'għandix m'għamlitux il-proċett għax għandha kundizzjoni. Il-messaġġi bejn il-ġenituri tat-tifla u l-Fra Christian Borch juru kif il-kappellan kompla jinsisti li tat-tifla ma rċivitx l-ostja hija m'għamlitx il-proċett. Meta l-missier saħaq li kien se jkellem lill-Arċisqof, f'messaġġ lura Fra Christian Borch saħaq li hu kien qed jgħid biss ir-risposta tal-Arċisqof. Spjega li prova jagħmel kuntatt mal-Kurja, iżda sal-ħin li tkellimna magħhom ma kellhomx risposta, ma kellmu ħadd lura. Hawn ċertu kappellanijiet li jaċċettaw naf min għamel ta' autistiku ma ħadux ma tqarbnux u xorta għamilulhom il-proċett. Imma l-kappellan tagħna nserta wieħed li ma jridx jaċċetta. Madankollu meta affaċċjati minn One News il-Kurja ċaħdet l-Arċisqof jaf f'dan il-każ. Wara li l-istorja ħarġet fuq one.com.mt, l-Arċisqof għamel kuntatt mal-familja biex jiltaqa' magħhom. Madankollu r-reazzjoni komplit b'mod li ma tarafx il-bżonnijiet ta' persuni fuq il-firxa wiesa tal-awtiżmu. Dan hekk kif ir-risposta tal-Knisja kienet tgħid li la kien hemm oħrajn fuq l-istess firxa li rnexxielhom jittqarbnu qabel jitista' wkoll. Dan fil-waqt li huwa magħruf li kull każ ta' persuna fuq il-firxa tal-awtiżmu huwa differenti. L-om tenniet li għalkemm il-Knisja ma ħallitix tagħmel il-proċett xejn ma jneħħilha mit-titlu ta' Anġlu. Dik Anġlu. Fis-sens tal-kelma l-għandha mibeda, tħobbok, jekk tajtilha tiġi busek, ma nbiddilha ma' xejn u li l-arrit. Ġifieri żgur, għax l-imħabba li t-tikej, ma jtilek ħadd, żgur. Tit ħafna paċenzja magħha. U le, ma nħodix kontra l-mulej. Il-mulej batili u jien lesta ninħu ħsieba.